se jibqa jimxi ma dak li ddikjara u allura l-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici se jkompli jagħti l-appoġġ tiegħu lil Chris Fein fil-ġlieda leadership Laburista minkejja li Chris Fein qabad miexi b'kampanja ta' firda u mibeda. Tikun dan il-mod kif qed timexxi l-kampanja tiegħu l-Ministru Chris Fein, kampanja pratikament ta' mibeda fil-konfront tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Għadha diversi kummenti l-Ministru Chris Fein. Jiena diġà ħadt pożizzjoni li repetejta diversi drabi li min se nikkummenta fuq il-kummenti li għaddu żewġ kandidati għal leadership tal-Partit Laburista. Riċentament f'diversi attivitajiet li qed jorganizza bħala parti mill-kampanja tiegħu biex jieħu post Muscat, id-deputat mexxej Laburista Chris Fein uża kemm il-darba kliem li aktar iwassal għall-firda milli għall-laqda fil-pajjiż. Jien għatilkom u ħanerġa' ngħidilkom sakemm indum ħajjin ma jerġgħux jitilgħu n-nazzjonalisti fil-gvern aqtbuha, iktbuha uru ili. U meta xi darba joħod nilmulej, iktbu ili fuq il-qabar tiegħi sakemm dam ħaj ma tellgħux in-nazzjonalisti jekk irrid jien. Iżda l-Ministru Owen Bonnici mistoqsi minn Net News jekk ikun dan nax din il-kampanja ta' firda u jġeb li huma jrid jikkummenta dwar dak li jingħad minn Chris Fein u Roberta Bela waqt il-ġlieda leadership. Dak li ntqal u ħajntqal fil-kampanja jiena mhux se nikkummenta dwaru. Diġà qed ta' diversi drabi din hija il-pożizzjoni li ħadt u I'm going to stick to that. Jiġifieri minn tix ħatajdina bla dubju bil-fors għandek forma ta' opinjoni, però dwar il-kummenti li qed jgħaddi l-Ministru Chris Fein. Kif għatlek ġivin dak li għed? ħat irrespondini. Dak li ġiħed li jiena mhux se nikkummenta fuq dak li jingħad fil-kampanja miż-żewġ kandidati għall-leadership tal-Labour Party. Mhux qed tibqa' tappoġġja li Chris Fein xorta waħda ġifieri. Skuża, ta' delegati u l-membri għax darba delegati u membri. Jiena l-appoġġ tiegħi huwa ċar huwa miftuħ diġà qedtu. Ftit ħin biss wara li Fein tefa' n-nomina siġġu ta' Muscat, il-Ministru Owen Bonnici kiteb fuq Facebook li jemmen li dan hu l-ideali biex imexxi l-Partit Laburista u għalhekk qed jappoġġjah bi sħiħ. Il-ġlieda leadership Laburista qed isir fid-Delt I li Muscat ħalla l-partit fih wara l-akbar kriżi politika li għadu għaddej minnha l-pajjiż. Dan kif l-aħħar ġimgħat tas-sena li għaddiet rajna l-Gvern Laburista mezzes diversi drabi b'akkużi serji ħafna ta' korruzzjoni u oħrajn brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja.